Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami ukoll ma jafx min se jkun deputat Prim Ministru jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ il-Gvern. Il-prassi dejjem kienet li l-Viċi Kap jew deputat mexxej ta' partit isir deputat Prim Ministru. Iżda fil-koalizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku xejn mhu ċar. Jemilu Mario Da Marco qal li ma jafx jekk ikun xu deputat Prim Ministru anke jekk ikun numru 2 fil-partit. Issa anki Beppe Fenekadami m'għandux tweġiba. Staqsejnieh jekk hux se jkun Marlene Farrugia jew Mario Da Marco. Iżda ma kellux tweġiba. Qal li wieħed ikun irid jara. Fuq il-kwistjoni ta' min jifforma parti mill-kabinet tal-Prim Ministru Simon Busuttil, bħalma ta' finti il-prerogattiva ta' min ikun fil-kabinet u x'karigi jokkupa f'dak il-kabinet teqpa tal-Prim Ministru, u allura jiena ma nistax idwiġbek għal dika il-mistoqsija. Beppe Fenekadami kienet jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet fejn għal darb'oħra attakka kemm felaħ lill-Prim Ministru u lill-Gvern. Iżda dwaru il-Partit Nazzjonalista ma jridx iwieġeb. Sansitra lanqasu ma jrid illi tintlaqa l-isfida li l-Partit Nazzjonalista jmur l-investigazzjoni dwar il-każ ta' frodi minn fondi Ewropej. Ma nafx għaliex qed tirreżistu bħala Partit Nazzjonalista li tmorru għall-investigazzjoni, ma nafx hekk hux ħatuħu l-istand anke bħala Viċi Kap kif għamilt inti li tirrifjuta li toqgħod għal teksoditu ma tmorrux anke għall-investigazzjoni. Din hija storja inkredibbli, vittata, jiena ngħid attentat id-disprat u miskin ta' partit illi jipprova joħloq storja. Jina ngħid an absolute non-story. Iktar ma bdew dil-ħin u bdew saqsu l-ġurnalisti, iktar bdiet tikber il-pressjoni fuq il-Viċi Kap li wieġeb għaliha b'aktar attakki. Il-Joseph Muscat, il-ħaruf Joseph Muscat huwa dysfunctional f'dan jew jtir dan il-gvern, Joseph Muscat it-tellif. Il-Partit Laburista irreaġixxa u qal li f'ġurnata oħra ta' kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista beda bl-istess tajn biex għal darb'oħra qed juri li m'għandu xejn ġdid x'joffri lil pajjiżna li f'negattività u iktar negattività. Il-Partit Laburista żied jgħid li fl-istess ħin li Beppe Fenekadami u Simon Busuttil irrepetu il-gideb, Joseph Muscat u Edward Scicluna spjegaw tax refund għal 190,000 persuna u eżenzjoni mit-taxxa għall-istudenti.